Fl-eżortazzjoni tiegħu Amoris Laetitia, il-ferħ tal-imħabba, il-Papa Franġisku juri kif l-imħabba tal-miżżewġin trid tinferex mal-persuni li huma il-familja wiesa tagħhom, bħalma huma n-nanniet, it-tzijiet, il-qraba u kif ukoll il-ġirien. Dan għax jista' jkun hemm min hu fil-bżonn tal-għajnuna jew tal-anqas tal-kumpanija u ta' ġesti ta' mħabba u ta' faraġ. Meta koppja tingħalaq fiha nnifisha tkun qed titlef mill-ferħ li tista' tagħti u tirċievi minn ħbiberija li hi sinċiera u bla qis. Hawn teħtieġ delikatezza għax filwaqt li persuni madwar il-koppja m'għandhomx jitqiesu bħala konkorrenti jew persuni perikolużi li qed jinvadu l-familja, jrid ikun hemm bilanċ li mhux faċli li jinżamm. Ir-raġel u l-mara li naqdu fiż-żwieġ ma jridux jinsew l-ewwel nett lill-ġenituri tagħhom, anzi għandhom jibqgħu jirrispettawhom bl-aħjar mod. Il-ġenituri tal-koppja la għandhom jiġu mwarba u lanqas ittraskurati. Min-naħa l-oħra hu importanti li l-miżżewġin ġodda iżommu distanza xierqa mal-ġenituri tagħhom biex l-imħabba tagħhom ma jkollix tfixkil minn intħil li jista' ma jagħmilx ġid. Mhux sew li raġel u mara jaħbu ħafna ħwejjeġ lil xulxin u jmorru jgħiduhom lill-ġenituri rispettivi tagħhom, hekk li aktar tiswa l-fehma tal-ġenituri mill-sentimenti u l-fehma tal-koppja, għax dan idajjef il-fiduċja u d-dijalogu ta' bejniethom. L-anzjani huma kategorija vulnerabbli. Aktar ma persuna tidħol fi żmien, aktar tibda tibża li se tisfa' minsija u mwarba. Tkun tixtieq ħafna li tingħata widen u attenzjoni. Dawk li huma iżgħar iridu jagħmlu ħilithom biex fl-imġiba tagħhom lejn l-anzjani jelbu n-nuqqas ta' sabar, l-indifferenza u forsi xi atteġġament ta' disprezz. Trid tirrenja l-mentalità ta' gratitudni, ta' apprezzament u ta' ospitalità ġenwina lejn l-anzjani, hekk li jibqgħu jħossuhom sehem miċ-ċirku ta' madwarhom. Ħafna nanniet huma ta' ispirazzjoni li tħalli l-frott meta l-valuri għolja li jakkumpanjawhom tul ħajjithom jgħadduhom liċ-ċkejknin ta' wliedhom. Tant li l-quddiem dawn jistgħu jiġdu li l-bidu tal-ħajja nisranija jafuh ukoll lin-nanniet tagħhom. Il-kliem tan-nanniet, iż-żgħir tagħhom u s-sempliċi preżenza tagħhom tgħin lit-tfal jarfu li l-istorja tagħhom ma bdietx meta twildu huma imma li huma werrieta ta' mixja twila. Il-preżenza fejjieda tan-nanniet tgħallimhom jirrispettaw l-istorja li ġiet qabilhom għax il-memorja storika hi valur essenzjali fid-dinja tal-lum.